19 ta' April san il-jum 9 Papa għex bejn l-1002 u l-1054. Bruno twieled ħdej Kolmar minn Hugh Osborg, kuġin tal-Imperatur Korradu, u minn Helwida mara qaddisa. Jingħad li kienet hekk devota tal-Passjoni li meta twieled Bruno kellu ġismu ittikjat biżlaleb żgħar ħomor. Meta kien għadu żagħżugħ kien hekk devot li sħabu biex jiddistingwuh minn oħrajn tal-istess isem kienu jsejħulu it-twajjeb Bruno. Irċieva l-edukazzjoni tiegħu taħt Bertoldu, it-twajjeb Isqof ta' Tol, u wara l-istudji tiegħu sar kanonku tal-katedral. Wara il-mewt ta' Herman, Isqof ta' Tol u suċċessur ta' Bertoldu, Bruno ġie magħżum bħala suċċessur fl-1027. F'Diċembru tas-sena 1028 Bruno kien jieħu parti fid-dieta Konċilju ta' Worms meta l-Papa Tedesk Damasu II miet. Il-poplu ta' Ruma talab lill-Imperatur Eriku III biex jibbatulhom. Wara ħafna reżistenza, Bruno kellu jaċċetta, telaq fuq is-siemel ma' ħabibu Dejabardu, il-futur Girgor Seba, iżda meta wasal ħdejn Ruma niżel miż-żiemel u daħal il-belt ħafi liebes ta' Pellegrin. Tela fuq it-tron fit-12 ta' Frar tal-1049. Beda minnu fih ix-xogħol tar-riforma bil-għajnuna ta' sieħbu. F'April laqqa sinadu fejn ikkundanna is-simonija u l-inkontinenza. Imbagħad beda l-vjaġġ tiegħu madwar l-Ewropa għar-riforma tad-drawwiet. Laqqa sinodu fejn ikkundanna il-Berengarju. Fl-1051 kellu jmur Ruma biex jiddefendi kontra in-Normandi. In-Normanni qelbu lit-Taljani u lit-truppi tal-Papa ħdejn Ċiviltella, Ġunju tal-1053, u l-Papa ta' ruħu f'idejhom. Ittrattawh bl-unuri kollha u wara ftit ħaduh Benevenuto fejn rid imur u fejn baqa' sa Marzu tal-1054. Il-maqtulin ta' Ċiviltella baqgħu dejjem quddiem għajnejn il-Papa. Inkwiet ieħor kien beda jagħtih Mikiel Żerularju, Patriarka ta' Kostantinopli, li reġa' beda iġedded ix-xizma ta' Fozju. San il-jum bagħat lill-Kardinal Umberto Kostantinopli bħala legat u kiteb ittra ta' eżortazzjoni għal paċi f'Settembru tas-sena 1053. Iżda ir-riżultat tal-ambaxxati wasal Ruma wara l-mewt tal-Papa Lulju tal-1054. Infatti, il-jum kien ħassu ħażin Benvenuto u meta reġa' ġie tiegħu telaq minn hemm għal Ruma fejn wasal fit-3 ta' April. Huwa reġa' waqa' marit u wara ftit ġranet miet fit-19 tal-istess xahar u indifen f'San Pietru. San il-jum 9 dan Papa 5 snin, iżda snin mimlijin b'attività riformatriċi tal-għaġeb fost il-kleru u l-lajkat. Kellu għan prinċipali, ir-riforma fil-Knisja. Quddiem l-isfidi lejn ir-riforma fil-Punent, il-Papa kellu l-isfortuna li jara u jkun xhud ta' ġrajiet li kienu bidu lejn ix-xizma tal-Vant. Mikiel, il-Patriarka ambizzjuż ta' Kostantinopli, fetaħ attakk ta' propaganda kontra l-Punent biex tinħal l-għaqda bejn il-Vant u l-Punent. Meta huwa beda jattwa il-pjan tiegħu li jagħlaq il-knejjes Latini ġewwa Kostantinopli u jisforza lil patrijiet tar-Rit Latin biex jaddottaw ir-Rit Grek, Papa il-jun ipprotesta. L-Imperatur sforza il-Patriarka biex iċedi, imma meta l-jum bagħat l-ambaxxaturi biex jinvestigaw, il-Patriarka sfidhom. Il-legat tal-Papa quddiem din l-isfida skomunikah
fis-16 ta' Lulju tal-1054. Il-Patriarka min-naħa tiegħu qam kontra Ruma u bdiet ix-xisma bejn il-Lvant u l-Punent. Il-jum miet qabel din il-firda finali seħħet. Il-poplu Ruman qimu bħala qaddis għat-tjubija tiegħu u għall-ġubijiet li għamel f'ħajtu u wara mewtu. Forsi aħna lanqas nafu xi tfisser tgħix fi żminijiet ta' dan il-Papa twajjeb u tipprova tagħti il-kontribut tiegħek kif tista' kif għamel tajjeb hu, imma lanqas nistgħu ngħidu li maħna għaddejjin mill-ebda żminijiet diffiċli ta' taqlib minn edewwa tal-Knisja, dawk minn barra u dawk minn ġewwa, skandli, abbużi, opinjonijiet li jikkontrastaw u joħolqu konfużjoni u nies li ma baqgħux attivi fil-Knisja, min għal raġuni u min għal oħra. Imma in-nisrani vera x'inhu msejjaħ li jagħmel quddiem dan kollu? Imsejjaħ jaġixxi hekk kif aġixxa s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu meta daħal fit-Tempju u ra li kienu għamlu ħsuq. Huma ħafna dawk li jaħsbu li llum jaqbillek tkun nisrani tal-konvenjenza milli tal-konvinzjoni, għaliex li tkun nisrani konvint ifisser li trid tirfes il-kallijiet, trid toqros fil-laħam il-ħaj, ibda minnek stess. F'dinja li tippriedka il-konvenjenza u l-kompromessi, din mixja kbira kontra l-kurrent, mixja li ħafna nsara jaqtaw nifishom imqar jaħsbu fuqha. In-nisrani għandu bżonn li jara jekk ħajtu saritx suq ta' kompromessi, suq fejn qed naċċettaw kollox, suq fejn minflok tempju ta' Alla billi nfittxu li nwettqu dak li jrid Alla minna qed nagħmlu minn ħajjitna aċċettazzjoni bla sens ta' dak li toffri d-dinja, mingħajr lanqas biss nagħmlu domandi jekk dan li qed inwettqu imurx tajjeb mal-fidi tagħna. Wara eżami fuq nfusu u konverżjoni sinċira, wieħed għandu jirsisti b'kull mod biex jitkellem favur il-verità li waslilna Kristu u bekk jitfa' wkoll dawl fuq il-ħajja tal-oħrajn biex huma wkoll jerġgħu iduru lejn it-triq tas-sewwa. Kulħadd qatt jiġi ġġudikat u dak li wieħed jiżra dak jaħsad, imma ma nistgħux nakkużaw jew ninħbew wara id-dnubiet u l-iskandli tal-oħrajn biex bħal donnu nippruvaw inġibu fix-xejn il-gravità tad-dnubiet tagħna. Ħafna jitilqu mill-Knisja għax jiskandalizzaw ruhom mill-imġiba ta' wħud fil-Knisja. Imma allura l-mistoqsija tiġi waħedha. Il-fiduċja u t-tama ta' dawn in-nies kienet fi Kristu li waqqa fil-Knisja jew fin-nies tal-Knisja. Kulħadd huwa suscettibbli għall-iżball, intu kol midneb jew midimba. Il-Knisja hija sptar tal-midinbin u mhux mużew tal-qaddisin. Jekk int qaddis jew qaddisa m'hemmx postok fil-Knisja f'din l-art, għax f'dan il-witt ta' dmuħ kulħadd għadu u jibqa' midneb u kulħadd għandu jirsisti biex ikompli jissielet kontra d-dnub sal-aħħar nifs. Hekk għamel il-Papa l-jum 9 u hekk imsejħa biex nagħmlu aħna wkoll bla eċċezzjoni. Talba. O Alla rajt wajjeb, inti qed fuq it-tmun lill-Qaddis Papa l-jum 9 u permezz tiegħu igwidajt lil poplu tiegħek fi żminijiet qiebsa. Nitolbuk biex tkompli tagħtina rajja qaddisa fil-Knisja tiegħek li jkunu mexxejja għaqlin, twajba u mimlijin bil-erf divin tiegħek biex jarfu jwasslu lill-merħla ta' żminijietna fil-merat ta' dejjem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.